Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 20 ta' Mejju nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum il-Knisja qed tfakkar lil San Bernardino ta' Siena, Presbiteru. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Bernardino ta' Siena. Itwieled fl-1380 f'Massa Marittima fit-Toskana, daħal mal-patrijiet minuri, ġurnat saċerdot u kien predikatur magħruf ħafna mal-Italja kollha, speċjalment ħadem biex iħeġġeġ id-devozzjoni l-isem imqaddes ta' Ġesu. Meta naraw IHS huwa proprju minn San Bernardino ta' Siena li kien jagħmel dak is-simbolu jfisser proprju Ġesu Salvatur tal-bniedem u lin-nies jgħidilhom biex ibusu hemmhekk proprju meta jagħmel il-laqat tiegħu. Tolbu ħafna biex aħna jkollna din l-imħabba lejn l-isem imqaddes ta' Ġesu. Miet San Bernardino ta' Siena miet fl-1444 ġewwa l-Aquila, ma il-fama tiegħu ta' qdusija baqgħet qawwija ħafna u huwa raj li lilna jfakkarna kemm huwa importanti li aħna nwasslu il-kelma ta' Alla u li ngħinu biex in-nies ikunu dejjem aktar iħobbu, jarfu jħobbu lil Ġesu u speċjalment li jkollna din nimħabba l-isem imqaddes tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti żrajt l-imħabba li ma bħala lejn l-isem imqaddes ta' Ġesu fis-saċerdot San Bernardino ta' Siena. Għamel li bil-merti u t-talb tiegħu nitkebsu dejjem bl-ispirtu ta' mħabbtek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna u Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha derilhom li kellhom jażlu lil xi wħud minnhom u jibgħatuhom Antjokja ma' Pawlu u Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Sila li kienu minn ta' quddiem fost l-aħwa. U bagħthom magħhom din l-ittra. L-Apostlu u l-Presbiteri ħudkom lill-aħwa ta' Antjokja tas-Sirja u taċ-Ċiliċja li ġew mill-ġnus. Islim għalikom. Aħna smajna li xi wħud min-nies tagħna mingħajr ebda ordni tagħna ġew ħawdukom u qalbulkom moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbilna lkoll bejnietna u derilna li kellna nażlu lil xi wħud u nibagħtuhom għandkom flimkien mal-eżiż tagħna Barnaba u Pawlu, nies li ddedikaw ħajjithom għall-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk batnilkom lil Ġuda u l-Sila biex jgħidulkom bi kliemhom l-istess ħaġa, għax lill-Ispirtu Santu lilna derilna li aħna ma għandna nabbukom bl-ebda pis ieħor aktar minn dak li hu meħtieġ. Jiġifieri li titbedu mill-ikel is-sagrifikat lill-idoli, mid-demm,
mill-laħam tal-annimali fgati u miż-żwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu rwieħkom minn dawn, saħħa. Għalhekk dawn il-messaġġiera niżlu Antjokja, laqqgħu il-ġemgħa u tawhom littra, rawa u ferħu għall-faraġġ li tagħthom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Infaħrek Sidi fost il-popli. Infaħrek Sidi fost il-popli. Sħiħa qalbi o Alla, sħiħa qalbi. Ħananni u ninseċanja. Ruħ tiegħi, arpa u ċetra, ħanqajjem sbieħ il-jum flimkien infaħrek Sidi fost il-popli. Infaħrek Sidi fost il-popli, nannilek fost il-ġnus, għax mola smewiet it-tiba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Ola l-fuq mismewiet o Alla, uri l-glorja tiegħek fuq l-art kollha, flimkien infaħrek Sidi fost il-popli. Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-mulej, għaliex kull ma smajt minant missieri jiena għarraftulkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, dan hu il-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jien nikmandakom, ma nsejħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom. U ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa', ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandakom li tħobbu li xulxin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan hu il-kmandament tiegħi li tħobbu li xulxin. Hekk jgħid Ġesu fil-bidu u fl-aħħar ta' din is-silta qasira mill-Evanġelju skont San Ġwan, hawnhekk qiegħed fid-diskors tal-aħħar ċena. U qed jagħmel din l-enfasi li dan huwa il-kmandament tiegħu, dan li qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Issa forsi domanda li aħna nagħmlu hija kif jista' jikkmanda l-imħabba. Kif tista' tikkmanda lil xi ħadd biex iħobb? Issa kontra xulxin din tisforza xi ħadd biex iħobb. Allura kif inhu dan il-kmandament ta' Ġesu? Li qed jgħid Ġesu hawnhekk huwa li għalina li aħna dixxipli tiegħu li nħobbu mhix optional, jiġifieri. Tista' tagħżel li tħobb jew tagħżel li tobgħod u tgħid jien dixxiplu ta' Ġesu. Imma għażilt li nobgħod flok li nħobb. Ma tistax. Mhix għażla li tista' tagħmel hekk, għalhekk qed jenfasizza dan il-kmandament, jiġifieri hija xi ħaġa essenzjali
għalina bħala disċipli ta' Ġesu li konna verament din l-imħabba lejn l-oħrajn. U Ġesu jgħidilna kif ħabbejtkom jien. Tana hawnhekk il-kejl, kriterju ta' xi jiġifieri l-imħabba. U jispjega aktar ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Hija din lotja l-imħabba. U nafu li Ġesu lilna jodna bħala ħbiebu mhux mertu tagħna ma mertu tiegħu u lilna għalina ta' ħajtu u rina xi ġifieri din l-imħabba. L-imħabba li tfisser rotja, li ma tfisser l-imħabba li inti mhux l-affarijiet tridhom għalik tiġbed lejk tuża l-ħadd ieħor għall-iskopijiet tiegħek imma li tingħata. Aħna nafu li meta nħarsu lejn Ġesu msallab għandna il-milja ta' din l-imħabba hemmhekk narawh propju ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu. Ġesu fuq is-salib. Imma nafu li mhux biss fil-mewt tiegħu imma fil-ħajja tiegħu urina xi ġifieri meta jgħid kif ħabbejtkom jien jekk inħarsu lejn il-ħajja tiegħu u naraw kif ġibruh Ġesu l-attitudni tiegħu lejn in-nies. Hemmhekk għandna ħafna x'nitgħallmu. Hemmhekk nitgħallmu li l-imħabba tfisser li inti trid il-ġid lill-oħrajn, li tnissel fl-oħrajn il-paċi u l-ferħ, li tieqaf mal-oħrajn fid-tbatija tagħhom speċjalment dawk li għaddejjin minn tbatija kbira, dawk li huma vulnerabbli. L-imħabba tfisser li inti fejn hemm bżonn taħfer, ma żommx f'qalbek, ma żommx mibeda f'qalbek lejn l-oħrajn. L-imħabba li jurina Ġesu hija l-imħabba lejn kulħadd, jiġifieri mhux tagħżel il-din inħobba din nubora, imma hija l-imħabba li tinfetħ lejn kulħadd. U hija din l-imħabba li lilna tagħmilna nixbħu tassew il-Ġesu. Dan hu l-messaġġ li jagħti lilna llum biex aħna jkollna din l-imħabba f'qalbna bħalma ħabbna hu. Inħobbu aħna wkoll lil xulxin. Se nafu li din mhix faċli, altru tgħidha, x'hekk il-kliem, altru fil-prattika. U nafu kif fil-ħajja tagħna kultant ikollna jiġuna sentimenti ta' ejra, ta' mibeda, ta' vendetta fil-ħajja tagħna. Imma Alla tagħna din il-qawwa li ma nħallux dawn jikkmandawna biex nimxu mal-kmandament tiegħu li nħobbu lil xulxin. Għax fl-aħħar mill-aħħar l-imħabba li rebbieħa hija l-imħabba illi fina li nħobbu iġib il-paċi, il-ferħ u tnissel ukoll fl-oħrajn il-paċi u l-ferħ. Nitolbu din il-grazzja llum il-mulej biex jimlilna ħajjitna bl-imħabba tiegħu, jgħinna ħalli aħna naqsmu din l-imħabba mal-oħrajn b'mod li l-ħajja tagħna kif semma Ġesu hawnhekk fl-Evanġelju tagħmel il-frott u l-frott tagħna jibqa'. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar il-kmandament tiegħek tal-imħabba lil bnedmin kollha nitolbu. Tolbuk mulej. Imlilna qalbna mulej bl-imħabba tiegħek u jiena biex naqsmu din l-imħabba mal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex nelbu dak li jfixkel l-imħabba f'qalbna, il-mibeda, l-ejra, l-egoizmu,
spiritu ta' vendetta, ħalli nixu tassew fl-imħabba tiegħek u nislu il-paċi u l-ferħ tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-morda kollha, fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm dawk li qegħdin Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u kon dawk li qed jagħtuhom is-servizz fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk ukoll għall-anzjani fid-djar tagħhom jew fil-djar fejn miġburin flimkien fil-homes, nitolbuk mulej biex tgħinhom ħalli jkollhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu fil-ħajja tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li bħalissa qed jagħmlu l-eżamijiet biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, speċjalment il-paċi fl-Ukrajina, postijiet oħra fejn in-nies huma vittmi tal-mibeda tal-vjolenza. Nitolbu biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu l-dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħarjien biex inti tilqaħħom fih danek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ixħed il-ħarsa tiegħek li l-vittma li se nofrulek fit-tifkira ta' San Bernardino ta' Siena u għammel infasslu ħajjitna fuq dak li qegħdin nagħmlu fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Bernardino ta' Siena, taqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fl-erf bit-talim li xandar u tinqatta li jagħmilek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntenulek l-innu ta' tifkir u ngħidu bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien singħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Jekk ukoll wara li kraħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma niġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għattilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazzo mal-La Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Bernardino ta' Siena u l-qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid fis-sema illa fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u naqda li jintrid fiha ant li tgħixu s-santan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' dan il-misteru wettaq il-għaddejja tiegħek fil-fidi vera li għalija San Bernardino ta' Siena ħabbrek bla qiegħda tul ħajtu kollha. Għamel li kull imkien nagħtu xhieda għaliha bil-kliem u bl-emil bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Fit-tifkira ta' San Bernardino ta' Siena li ħadem ħafna għad-devozzjoni lejn l-isem imqaddes ta' Ġesu, nitolbu biex aħna jkollna f'qalbna dejjem din l-imħabba lejn l-isem imqaddes ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak itwieled għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrilna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wereq l-araq tad-demm.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrinna nubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-plana dak it-twilet tanina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tumietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza memnija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrena dobietna ħarisna minna tal-infern ħulġen l-erweħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu iħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missina li inti fis-smawieti tqaddis ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, naddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenereweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missinna li inti fis-smawieti tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, naddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek birkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek birkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek birkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dubitna. Ħarisna minnar tal-infern, ħuġġena l-ruħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġeneru kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ
Ejja mill-avukata tagħna. Dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan għattulu frammenti l-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun id-dritt int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħelna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob torri għalina, ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-murda, itlob kien għalina, tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apposti, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisoq inna dak li wedna Kristu. għatidinna għaddija tiegħek mudejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li l-Sammiki l-Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażin Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost it-tajja tas-sema itfa' bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tan-nifel ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima li ħares tal-Feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek għandna f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Ġusepp,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. San Bernardino ta' Siena, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluq li jistaħa fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Arus ħassismu tagħha. Imbierek Alla Franċu l-qaddisin kollha tiegħu.